F'dani żmien qaddis tas-sena fuq il-kelma tal-mulej, enna bħalek o Marija ngħidu iva lill-mulej. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-feddej. Idnu beva l-eden għal-qed bib il-ġenna mil-ġdid ftaħ, tal-mulejja u nil-qaddejja l-għadu tana jien it-tirbat. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-feddej. Il-mulej jiftħulu qalbhom intejdilna minnu fih, ħalli fina Kristu jisħaltan ferħu paċi nimtlew bih. Bi plavent into Marija tistenna l-arus divin, ta' maskiħa l-qalbna anqal sa ma jasal il-feddej. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu dawn ikunu ma'kom il-koll. Sejrin niċċelebraw dil-Ewkaristija illum l-erba tat-tieni ġimgħa ta' din il-mixja tal-Avvent imqaddes u sejjer nofri l-Quddisa għal skont l-intenzjoni tal-familja Troisi. Ħuti biex inkunu denji bikun jistħoq ilna jew niċċekknu quddiem il-mulej u nitolbu ħjejna. Il-profeta jgħidilna il-mulej jiġi u ma jiddawwarx, huwa joħroġ għad-dawl dak li hemm moħbi fid-dlam u juri ruħu lill-ġnus kollha. Int li minn żminijiet imbeda kont l-istennija tal-patriarki mulej ħniena. Int li bħeġġa kbira ħabbruk wieħed il-profeti Kristu ħniena. Int li stennita ommok Marija u missierek Giuseppi mulej ħniena. Iħenna għalina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, li tridna nħejju t-triq għal Kristu l-mulej. Fil-ħnina tiegħek atina li jinnuqqas ta' saħħa tagħna ma jkun ta' ebda tfixkil għalina li qegħdin nistennew fostna it-tabib tas-sema li jfarraġna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Ma' min ixxebħuni jew tqabluni, jistaqsi l-Qaddis. Erfgħu għajnejkom il fuq u waraw min ħaloqhom dawn il-ħwejjeġ kollha. Imexxi u jgħod l-eżerċiti tiegħu u sejħilhom bisimhom wieħed, bis-saħħa ta' qawwietu, bil-qawwa ta' setetu, ħadd minnhom ma jonqos. Għaliex titkellem Ġakob u int Iżrael tgħid triqti moħbija mill-mulej u nwarrab il-jed tiegħi minn Alla? Jaqgħu ma tafx, lanqas ma smajt, il-mulej u Alla ta' dejjem, il-ħalliq ta' truf l-art, ma jgħajja qatt u ma jinkeċċ, l-erf tiegħu ma ssibx tarfu, u li jagħti l-qawwa lill-għajjien u jkattar il-qawwa lil minnu bla saħħa. Jintelqu iż-żgħażagħ u jgħejjew fl-aħjar tagħhom jotru l-irġiel. Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom, itellgħu il-ġwienaħ bħall-lajkli, jiġru bla ma jgħejjew, jimxu bla ma jintelqu. Il-kelma tal-mulej.
Birek ruħ tiegħi il-mulej. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Qalbi kollha imbirek l-isem qaddis tiegħu. Birek ruħ tiegħi il-mulej u la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. Birek ruħ tiegħi il-mulej. U li jaħfer nubitek kollha, ifejja il-mart tiegħek kollu, jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tieba u l-ħniena. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Ħanin u twajjeb il-mulej, idum ma jadab u kollu modrija, ma mexix magħna skont ma ħaqhom ħtijietna, ma ħallasniex skont ma ħaqqa ħżunietna. Birek ruħ tiegħi il-mulej. Umu għall-Evanġelju. Alleluja. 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 Ara, il-mulej ġej biex isalva l-poplu tiegħu, ħin dawk li huma lesti biex jiltaqgħu miegħu. Il-mulej maku. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. F'dak iż-żmien Ġesu qal, ejjew għandi, intom il-koll li tinsabu mħabtin u mtaqlin u jien inserraħkom. Ħudu fuqkom il-madma tiegħi u tgħallmu minni, għax jiena ta' qalb ħelwa u umli, u intom issibu l-mistrieħ għal ruħkom. Għax il-madma tiegħi ħelu u t-toqol tiegħi ħafif. Il-kelma tal-mulej. Is-silta tal-profeta Iżajja hija waħda li timlina bil-kuraġġ u bil-qawwa. Għaliex? Għax qed jgħidilna illi il-qaddis ġifieri ma jgħidx Alla, il-qaddis capital Q. Qed jgħidilna li se jmexxina fit-triq sa ma jwassalna is-sema pajjiżna. Erfgħu għajnejkom il-fuq u waraw. Kemm hija stedina sabiħa. L-ewwel nett. Din is-silta tal-qari, għaxan importanti. Din is-silta tal-qari. Intqalet, inkitbet, ġiet ippritkata. Meta il-poplu ta' Iżrael, il-poplu Ludi, kien ser jibda jirritorna lura mill-art tal-jasar mill-ġdejt lejn art twelidu, lejn Iżrael, lejn Ġerusalem. Il-kapitlu 40. Imma biex jirritornaw lura qalbhom kienet maqtuwa. Sa nerġgħu nagħmlu vjaġġ mhux huma kienu tal-post kif se daqshekk bogħod. Allura il-profeta qed jagħmlilhom kuraġġ u jgħidilhom biex ma jaqtgħux qalbhom. Ġakob jitfisser lin-nies, Iżrael in-nies. Bħalma aħna ngħidu meta eżempju ngħidu Maltin, Jaqgħu ma tafx, isemmu kemm hu sabiħ. Jaqgħu ma tafx, lanqas ma smajt. Il-mulej Alla ta' dejjem waħda. Ma jgħat, ma jinkeċ. L-erf tiegħu ma ssibx tarfu. U jagħti l-qawwa lill-għajjenejn.
ikattar il-qawwa lil minu bla saħħa. Mela allura għamlu kuraġġ, erfew raskom, ibdew il-mixja sa ma twassalkom far twelidkom. Imbagħad biex joħroġ il-qawwa ta' dan il-messaġġ, ikompli jgħidilhom hekk kara l-profeta. Iż-żgħażagħ jintelqu u jgħejjew. Fl-aħjar tagħhom meta b'saħħithom jotru totor taf jiġifieri kelma llum ma tantx nafu filli miexi filli taqa' totor. Jotru l-irġiel fl-aħjar tagħhom meta mhux suppost totor meta tagħmel tikser ċerta età. Imma tara x'ikompli jgħid. Ekku l-kontrast. Imma dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom. Hawn is-sigriet. It-tama tagħna fil-mulej. Sa jibda l-ġublew. Il-Papa il-ġublew semmih mexjejn lejn it-tama. Mbagħad biex jiftehmu, ara kemm jitkellem sabiħ. Itellew il-ġwienaħ bħal lajklej, jiġru bla ma jgħejjew, jimxu bla ma jintelqu, imma min jittama fil-mulej. Hemm is-sigriet ta' kollox. Men għamlu kuraġġ qed jgħidilhom il-profeta Iżajja. Taqtawx qalbkom. Jgħinkom. Issa jixbaħ jew jikkonferma dan il-qarjan għall-Vanġelu. Għażana siltet mill-Bibja Mażulej ħajkunu jaqblu. X'inhu l-Vanġelu? Imħabtejn, imtaqlejn, inkwetatej, ejjew għandi. Ara kemm jaqbel. Ejjew għandi. Iżajja għalna dawk li jittamaw fil-mulej jieħdu saħħithom. Issa hawnhekk meta qed jgħid jieħu saħħithom mhux jiġifieri talla l-muscle staff, is-saħħa spiritwali għax il-mulej dak li għandu. U Ġesu qed jgħidilna inkwetat, imtaqqal, ejja għandi. Ejja għandi. U għalhekk ħafna soluzzjonijiet fid-dinja ma jinstabux għax flak ma mmorru nfittxuhom nieħdu parir minn suppost mingħand il-mulej u dawk li jistgħu jmexxuna fid-dawl tat-tagħlim tal-Vanġelu. Mmorru bil-kontra. Allura aktar nitħawdu. Ġesu jkompli jgħidilna ħowdu fuqkom, erfgħu it-toqol tiegħi. Avolja tqejl minn għalikom tqejl, imma ekku l-kontradizzjoni, imma ħafejf. Tagħmel ftit tal-isforz biex timxi warajja, biex tgħid le għal dak il-vizzju, għal dik l-okkażjoni ta' dnub li qiegħed fija jew li qed fit-tixa, trid tagħmel sforz. Imma mbagħad issibu l-mistrieħ, imbagħad issibu l-paċi. Ara kif jirraġuna Ġesu. Għax il-madmat tiegħi, madmat tafu x'inhu hekk, qegħdin jaħartu b'żewġ kniedes jew anki tlieta. U fuqhom kienu jagħmlu injama ftit ħoxna u jorbtu ilhom u ma dik l-injama kienu jorbtu l-moħħriet. Biex jaħrad. Sewwa dak tqejl il-madmat, imma biex qed tgħidilna l-madmat tiegħi ħelu. Jekk terfa' l-pis tiegħi avolja forsi taħseb li huwa ħelu. U t-toqol tiegħi ħafif. Kontradizzjoni, jew tqejl jew ħafif. Imma jekk kienu tqejl
bil-għajnuna tal-mulej, it-tama fil-mulej kif għalinna Eżajja, issib is-serħan, ħafif. Ejjew nitolbu l-mulej Ġesu. Dan il-qarri tant sabiħ, tant li jimlina bil-kuraġġ, għax ħut il-eżiż ma ħadd meħlus, ħadd fid-dinja, ħadd mu meħlus. Mill-inkwiet, mill-mart, mid-dwejja, ħadd, għax hekk il-ħajja tagħna. Imma jekk int dan kollu tagħmlu tittama' fil-mulej, allura issib il-paċenzja, issib is-sabar, jeħfief. Ġesu ejjew għandi u jien inserraħkom, jien impoġġikom f'postkom. Jien għandi ir-riċetta, il-mediċina għal-pjagi u għal-mart tagħkom. Jalla ħut il-eżiż, insaħħu il-fiduċja tagħna u nersqu iktar għand dan Ġesu. Imbirku l-Alla missierna għaliex hu kollu tiba u mimli mħabba biex il-Knisja tilqa l-istedina ta' ibnek Ġesu li tevanġelizza lill-bnedmin kollha nitolbu biex il-familji batuti fil-komunità tagħna isibu l-appoġġ morali u materjali għand Ġesu nitolbu biex aħna nkunu rikonoxxenti għal kemm int tħobbna meta taħfrilna dnubietna nitolbu. Għall-irwieħ u għal dawk li għalihom qegħdin noffru dan il-qudiesa biex tagħtihom il-mistrieħ ta' dejjem nitolbu. Ilqa' mulej it-talbiet tal-poplu tiegħek u inżel biex tagħtih is-salvazzjoni u l-ferħ bi Kristu Sidna. Imbirek il-mulej Alla tal-ħolq inkollu, għax fit-tjubitek għoġbok tatina l-imbit li qegħdin noffrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla il-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li ma nonqsu qatt noffrulek bil-qima dan is-sakrifiċċju li bih jiġġedded il-misteru qaddis li jien twaqqaft u b'qawwa kbira sseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Nidżu ħajr il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier qaddis li noffrulek u nogħżu l-Missier Alla tagħna. Inżammejt mistura għalina l-jum u s-sija meta Kristu ibnek il-mulej u mħallef tal-istorja għandu jidher fuq isħab tas-sema imlibbes bil-qawwa u s-seb
F'dak il-jum glorjus tal-biża' tgħaddi s-sura ta' din id-dinja u tfetx ismewi ġodda war ġdida. Issa huwa jiġi jilqana magħna, jiltaqa' magħna f'kull bniedem u f'kull żmien sabiex nilqgħuh bil-fidi tagħna. Fl-istennija tal-aħħar miġja tiegħu flimkien mal-anġli u l-qaddisin intennu l-innu tal-glorja u ngħidulek qaddis, qaddis. Ismewi kilu. Osanna. Imbirek. Osanna fil. Qaddis tassew int mulej. Inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidina Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal-ħobs, raddi l-ħaj, qasam tal-disċipli tiegħu qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom, Sinjur tiegħi u Alla tiegħi. Ekku ukoll wara li klaħħa l-kalċi reġa' raddi l-ħajr tali disċipli u qal ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan f'tifkira tiegħi u Alla tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi jinħabbru. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt il-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ttaqaf li mħabba flimkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tamma tal-qawmien, ftakar fil-mejtin tagħna kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom infaħruk u jinsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek, bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Hawnhekk magħna fostna għandna lil Ġesu imqawwijin minn din il-fidi tagħna fih ejjew ngħidu t-talba li għallimna għas-salvazzjoni tagħna missierna. Ikun li trid int kif is-sema ħobżna eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tibba u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa mid-dnub u mħarsa mill-inkwiet aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija slim u l-għaqda li jien trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem.
Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħatu il-paċi lil xulxejn. Ngħidu flimkien ħaruf ta' Alla. Danu Ġesu il-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-dnub tad-dinja ħen aħna dal-għodu mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. mulej, heja, heja laddumx, heja, heja mulej, heja la tiddawwarx. Jitron tas-sema ħalli u heja ammar fina biex teret ladu ħajjen li darba daħaqina. Eja, eja mulej, eja, eja laddumx, eja, eja mulej, eja la tiddawwarx. Għaxruħna qed titniet għal-arta li kaċċana, ċibilna l-paċi miet biex ferħanin tarana. Eja, eja mulej, eja, eja laddumx, eja, eja mulej, eja la tiddawwarx. Min flok maxtura tnigges li l-qalbna ħejja jidilek u sħana tali mħabba flok ħriqi l-estejnilek. Eja, eja mulej, eja, eja laddumx, eja, eja mulej, eja la tiddawwarx. U jistennewk hawn mana Giuseppi u Marija u l-anġli ħajkanetawlek mill-ġdid l-anjas mewwija. Eja, eja mulej, eja, eja laddumx, eja, eja mulej, eja la tiddawwarx. Glorja lil Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Grazzi, Sinjur Alla, u aħfirli, Sinjur Alla. Nitolbu. Nitolbuk mulej il-ħnina tiegħek biex b'din il-għajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għal festa li ġejja bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom, iberikkom, Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Slim għalik Marija bi grazzi li għal-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftija Ġesu.
Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Slim għalik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġiftijak Ġesu. Madonna Tapini Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna, morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ f'Alla is-Salvatur tiegħi. Ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej